L-editur ta' One News Alejandro Balzan se jkun qed jappella minn sentenza f'kawża ta' libell li għamel il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Libell dwar rapport ta' Marzu tas-sena li għaddiet dwar ir-residenza tiegħu fil-Gargur, residenza li saret magħrufa bħala l-Palazz ta' Beppe. Fil-kawża ta' libell Fenekadami ikkontesta l-fatt li deċiżjonijiet li ttieħdu u li seta' mar tajjeb minnhom kienu trattament speċjali jew favoritiżmu bil-qorti ttieħed 3,000 euro f'danni. Kien f'Marzu tas-sena li għaddiet li One News irrapporta li deċiżjonijiet tal-Gvern ta' Lawrence Gonzi għamlu residenza ta' Beppe Fenekadami fil-Gargur tiswa aktar milli kien il-valur tagħha oriġinarjament. Fl-2006 il-Gvern ta' Lawrence Gonzi daħħal ir-residenza lussuża ta' Beppe Fenekadami fiż-żoni ta' żvilupp. Fir-rapport li Fenekadami għamel oġġezzjoni għalih fil-qorti kien irrapportat ukoll kif fl-2007 dik li kienet il-mepa applikati stess biex ir-residenza ta' Beppe Fenekadami tkun tista' titkabbar. Dan bżieda ta' sulari u semi-basement, il-mepa applikat ukoll fuq xi proprjetà oħra. Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi fitra datata 8 ta' Ottubru 2008 kien ċaħat it-talbiet tal-mepa għax qal li dawn imorru kontra deċiżjoni tal-Gvern. Però mhux hekk għamel għal Beppe Fenekadami. Fil-każ ta' Beppe Fenekadami it-talba kienet aċċettata. Fit-13 ta' Ottubru 2008 Lawrence Gonzi kiteb uffiċjalment biex jikkonferma din id-deċiżjoni. Qabel din l-approvazzjoni, Beppe Fenekadami kien diġà applika biex jagħmel ix-xogħol. Imbagħad ġimagħtejn wara l-ittra ta' Gonzi, il-mepa tat il-permess saħari. Id-dokumenti brabta ma' dawn il-fatti kienu pubblikati minn One News u għalhekk l-appell mis-sentenza sostna l-editur tal-Kamra tal-Aħbarijiet.